F'anqas minn ġimagħtejn trid issir għażla ċara bejn Joseph Muscat u Lorenz Gonzi. U allura kif nistgħu nafdaw lil min anke f'każ ta' droga fittex l-interessi tal-Labour. Hekk stqarr il-Prim Ministru meta dalgħodu indirizza laqgħa taħt it-tenda fl-Imġar fejn tkellem dwar id-differenzi kbar li qed ikomplu joħorġu bejn iż-żewġ partiti f'din il-kampanja elettorali. Il-Partit Nazzjonalista kommess li fil-5 snin li ġejjin jinħoloq ix-xogħol, il-Labour moħħu biss biex jiddefendi ruħu b'kull skuża dwar il-każ xokkanti tal-blokka droga f'Gażin Laburista, fejn issa Muscat innifsu qed jammetti li gideb. Dak li taqra fil-gazzetta dalgħodu li da qed jammetti li gideb, qed jammetti li gideb, qed jammetti li żbalja. Lorenz Gonzi saħaq illi Muscat kien jaf b'dan il-każ gravi u huwa skandalus li kap tal-Oppożizzjoni waqaf dan il-livell. Dawn huma affarijiet li huma skandalużi li kap tal-Oppożizzjoni jaqaf dan il-livell. Mbagħad għar minn hekk illi jkollok kap tal-Oppożizzjoni li jgħid iva dakinhar forsi żbaljajt u misni rrappurtajt li pulizija ħanajlek ħabib tiegħi bl-Ingliż taf xi jgħidu biex tamministra to govern you have to have foresight u mhux hindsight wara kulħadd bravu biex tamministra foresight. Dwar l-ammissjoni li jagħmel Muscat f'The Sunday Times fejn f'intervista sostna li jagħmel żball dwar il-każ ta' droga f'Gażin Laburista, tkellem ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borċolifieri. Huwa saħaq illi huwa tal-mistħija li Muscat żammjew lid-Deputy Leader Tony Abela meta kien jaf huwa wkoll b'dan il-każ. Dan apparti il-fatt li Muscat huwa parti minn orkestra ta' gideb mill-Labour, sostna s-Segretarju Ġenerali. F'dan l-istess intervista jgħid illi li kieku Tony Abela kien kandidat, kien ikollu jirriżenja u jirtira l-kandidatura tiegħu. Skużi, Joseph Muscat kien ma' Tony Abela f'dan il-każ. Ammetta hu stess li ħeba dan il-każ, mela bl-istess kejl illi titlob illi Tony Abela kieku kien kandidat, kien jirtira mill-kandidatura. Intu koll għandek tirtira mill-kandidatura tiegħek. Undur fuqek. Shame on you! Fost interventi oħra li saru f'din il-laqa, David Casa fakkar kif Muscat fis-snin li għaddew ħadem biex jipprova jtellef fondi Ewropej għal Malta. Fil-waqt illi Robert Arrigo qal li l-poplu għandu jerġa' jafdal lil Lorenz Gonzi għaliex tassew huwa raġel. Interventi ieħor sar minn Jason Azzopardi li fakkar kif ix-xogħol fl-aħħar 5 snin kompla jiżdied minkejja li l-mewġ ekonomiku kien kollu kontrina. Tkellem ukoll il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil li jagħmel referenza għal diversi kummenti li rċieva din il-ġimgħa fuq Facebook u li jiġdu għaliex il-pajjiż għandu jerġa' jafdal lil Lorenz Gonzi fit-tmexxija. Għal ukoll li fl-elezzjoni li ġejja se jkun kruċjali il-vot taż-żgħażagħ u tal-first time voters biex il-pajjiż jagħmel qabża oħra ta' kwalità il qudiem.